It-talba tal-ħaddiem. Sidi Ġesu, jiena noffrilek ix-xogħol tiegħi flimkien mad-tbatija u l-ferħ li dan iġib miegħu. Għamel li jiena bħalek inħares lejn ix-xogħol bħala kooperazzjoni fl-iżvilupp tal-ħolqien u bl-ebda mod bħala kastik. Ejni biex nagħmel il-parti tiegħi flimkien ma' sħabi sabiex bejnietna jisaltnu l-ftehim u l-paċi mibnijin fuq il-ġustizzja. Għamel li jien u sħabi ngawdu dawk il-kundizzjonijiet kollha ta' xogħol li tassew jixirqu lid-dinjità tagħna l-ħaddiema. Eħles lili u lil sħabi mill-perikli kollha li bihom tista' tkun imsawra l-ħidma tagħna. Żomm idejk fuqi biex fi kliemi u għemili inkun ta' għajnuna għal sħabi. Bekk nittama li tassew inkun xhieda ta' mħabbtek. Fik nemmen, fik nittama u fik inħobb. Mulej, ibqa' dejjem miegħi. Amen.